Għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar il-Protezzjoni Ċivili kienu informati li kien hemm nirien fil-fera tal-Bank of Valletta fil-Fkura. Żewġ gruppi tal-Protezzjoni Ċivili minnu fih kienu fuq il-post u kontrollaw in-nar li ħakam is-solar ta' taħt l-art. In-nirien ma kienux kbaru minn tarif li ksibna jidher li kienu kkawżati minn ħsara ta' monitor ta' kompjuter mitfi. Il-Pulizija konfermat li fil-ħin tal-inċident il-fera kienet magħluqa u għaldaqstant ma kien hemm l-ebda ħaddiema jew klijenti fis-sulari milquta min-nar u d-duħan. Għalkemm ftit ħaddiema li kien hemm f'sulari oħra tal-bini kienu evakwati immedjatament. Fortunatament ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident. Minħabba li n-nirien kienu f'bank post li jeħtieġ ħafna sigurtà, il-Pulizija tad-Distrett u tar-Rapid Intervention Unit kienu majta fuq il-post fejn organizzaw sigurtà kbira biex l-operazzjoni tat-tifi tan-nar tkun konkluża mingħajr ostakli. Għal din ir-raġuni għal xi ħin ingħalqet ukoll il-karreġġata ta' Zabba Road direzzjoni Witilajn.